Joseph Bouvet, jew kif inhu magħruf b'kunjomu il-Bouvet, se jagħlaq 58 sena. Sa minn meta kellu 12-il sena ipparteċipa sena wara l-oħra fil-ġostra tal-imsida. Imma din is-sena ma jistax. Joseph marid b'aktar minn kanċer wieħed u l-mart affettwalu saqajh. U l-logħba li tant ħabb u għex matul ħajtu issa ma jistax jagħmilha aktar. U l-marda għandi kanser. Soba, għandi 5 kansers. Waffat waru saqajja. Jena sħabi għaluli li jent mitix tqot id-dar. Musaħalu jibi, ma li t-kompeti jisa kattelab xorta. Għana nħobbuk, għalli t-wet minn parti tal-familja. Isem il-Bouvet huwa sinonimu fl-imsida għex u trabba għal-ġostra illi darba f'sena tagħti gost lil-mijiet illi jarawha. U sa minn xkunitu, il-Bouvet kien involut sew fit-tħejjijiet marbuta ma' din il-kompetizzjoni li ħasem fiha għal 45 sena sħaħ. Ix-xogħol li kont nagħmel jien kien vera derti għax kien nagħmel tiegħek kont wieħed minnhom mill-indlika u l-iktar vera iebsa, emnuni iebsa, dika tfisser il-mimmi tajnejja. Kemm nixtieq bħalissa qiegħed nikkompeti magħhom. Imma x-xitan kif jgħid Malti m'għandux ħalli biex ibiegħu. Allura ma jiġibiegħu ma jbiħħolix. Xorta jgħataw noħseb ma' sħabi u narom jitqu, narom dak l-importanti li meta telaw lejn fuq, orajt, għava m'għandux dak, ma weġġa laħat. It-tama ta' Joseph Bouvet hija l-imqar jekk mis-siġġu tar-roti ikun jista' jgħix sena oħra biex igawdi l-ġostra. Il-Bouvet ta' dowaw sissa, issa naraw, issa l-għaddiela, nerġgħux niddaqgħu. Għalkemm il-parteċipazzjoni fil-ġostra qed tonqos, l-entużjażmu fost il-membri tal-għaqda ġostra imsida għadu kbir, kif jispjega Duncan Muscat illi ilu aktar minn 20 sena jieħu sehem u jorganizza. Għalina tiswa ħafna li tibqa' ssir u tradizzjoni ma nixtiequx li tmut, xi hija tradizzjoni antika, kienet issir ħafna postijiet qabel u hekk. Bażikament Malta kull ma nagħmluha aħna l-imsida u San Ġiljan. Il-ġostra hija logħba antika minn żmien il-kavalleri. Il-kompetituri jridu jelbu l-isfida li jaħtfu bandiera minn fuq arblu twil midlug bix-xaħam. Dika jkollok 3 bnadar fuq l-arblu, ikunu jisu xi nofs metru l-isfel minn xulxin, u l-parteċipanti li jitlaq bil-ġirja jippruva jasal sal-bandiera skemm jiġbed il-bandiera miegħu għal baħar. Dis-sena qed inżanżnu arblu ġdid, l-arblu li kellna kien fih 55 piet, issa l-arblu ġdid fih 60 piet. Borderi għandek korsa etwal x'tiġri fuqu. Kollox u stmat li għal 6 kompetizzjonijiet jintuża mal-150 kilo xaħam. Aktar kompetizzjonijiet tal-ġostra jsiru fi 3 ijiem tal-festa tal-imsida.